Il-Partit Nazzjonalista ħabbar li se jkun qed jagħti aktar spazju għal kreattività billi jipprovdi spazju sabiex l-artisti jtellgħu il-wirjiet tagħhom fid-Dar Ċentrali, filwaqt li se joħloq orkestra bis-sem ta' numru ta' mużiċisti. Dan tħabbar fil-ftuħ tal-Wirja Rottarti fejn qed jiġu esebiti 77 opra ta' arti fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, fejn hemm ukoll xogħol tal-artist George Malija bħala tislima lil Karl Guder. Fil-fatt din il-wirja qed tkun dedikata għal memorja ta' Karl Guder li tant ħadem sena wara sena sabiex din l-esibizzjoni tkun waħda ta' suċċess, filwaqt li tagħti spazju lill-artisti lokali. Din is-sena Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista qed tilqa' diversi artisti ta' etajiet varji u xogħlijiet imprezzabbli ta' medja differenti, fosthom l-iskultura, l-pittura, l-fotografija kif ukoll l-arti diġitali li ġiet introdotta f'din l-esibizzjoni għall-ewwel darba din is-sena. Kull opra tal-arti għandha takkumpanja id-dettalji tal-artist, l-isem tax-xogħol u l-materjal intuża. Apparti minn hekk qed jitqassam ktejjeb li fih jinkludi ritratt ta' kull artist b'awtografija qasira kif ukoll ritratt ta' kull opra tal-arti li qegħdin jesebixxu. Matul il-ġranet li fiha se tkun miftuħa din l-esibizzjoni uħud mill-artisti se jkunu preżenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fid-diskors tiegħu waqt l-inawgurazzjoni spjega li din il-wirja saret parti importanti mill-festi tal-Indipendenza u qed tkompli ssaħħaħ il-kultura artistika f'pajjiżna. Bernard Gregg fakkar kif din is-sena feluq is-60 sena ta' Malta Indipendenti, il-Wirja Rottarti qed toffri spazju għal numru ta' artisti minn dawk li għadhom jibdew għal oħrajn ta' esperjenza. U għalhekk li l-opportunitajiet tal-artisti Maltin u Għawċin għandhom ikomplu jissaħħu billi jsir investiment fit-talent lokali. Dan fil-waqt li għandhom jinħolqu l-kundizzjonijiet meħtieġa sabiex l-arti tkun karriera rispettata. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jtenni li l-Partit Nazzjonalista huwa konvint fuq l-importanza tal-arti fil-kultura tagħna. Minħa tiegħu is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Stefan Caruana li huwa wkoll l-organizzatur tal-wirja spjega li 60 sena ilu grupp ta' nies kellhom viżjoni għal Malta Indipendenti u li se ssib ikollu artist illi jiżviluppa viżjoni fl-arti sabiex jibgħat messaġġ. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jibqa' jpoġġi l-artist fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione flimkien mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u numru ta' deputati u uffiċjali tal-partit. Il-wirja se tkun miftuħa għal pubbliku mill-24 ta' Settembru sas-6 ta' Ottubru. Bil-ħinijiet tal-ftuħ ikunu mill-4 ta' wara nofsinhar sas-7 ta' filgħaxija, mit-tnejn sal-ġimgħa, is-Sibt u l-Ħadd mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar, filwaqt li l-Ħadd 6 ta' Ottubru se tkun miftuħa mid-9 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija.